U jinnilqakom għal-program tlaqna tal-lum. Illum ser ikolna personalità oħra fil-karozza tagħna u mill-ewwel qiegħda magħna. Hawnhekk karati ġejrilkom għax ix-xita il-kesħa minn kollox. Magħna għandna l-Daniel Kirkhoff. Bon fiex kien jidher? Meta jidher fil-għaxija ma tista' tgħidilhom bonġur. Bonġur imma s-lejla t-tajba wkoll. Is-sera tat-tajba, is-sera tat-tajba. Daniel, kif inti? Sissa wara kważi design ruħ il-kull ħadd wassal. Le tajjeb ħafna, grazzi, tajjeb ħafna. Tajjeb ħafna, aħjar, aħjar. Daniel, ovvjament ħan nitkellmu naqra miegħek il-karriera tiegħek minn fejn bdiet u sebgħu dalam ukoll. Li trid, li trid. Ilek ilna naraw kissa ta' wkoll biex qed mill-qodma. Iwa ta', jiena hekk meta niġi n-netta tlinja hemmhekk in-netta kif jekk inħoss ċertu nostalġija. Jiena bdejt kważi 23 sena ilu. 23 sena ilu. Kelli. Kontatni bil-ħarqa kważi. Le, naħseb konna ħejta. Efimni, jena ħija David Kirkhoff kien jgħidha minnet. Kont jagħmlu l-interviews, kien qalli ismi jipprova waħda, imma kont tifel li nispikkata f'kif. Imma challenge nieħdu. Challenge tieħdu. U provajta u ma sdunix. Imma ma sdunix. Imma taw irrid jiena. Op, għaj ti persisti. Għazzistum, bro, bik nem Charles Strauda, kiz minn ġenis darmanin, Brahim Muscat, u kont nġi dejjem, ġifiri minn ġenna kolli ġenim ċien iġi għonek, sa' kien fl-axħar ta' un spot ta' 5 minuti fil-ġimma fuq Bagzetnet. Minn emmek, ta' un ċans li imbaħal il-liva u nibqa niftaħ. Un batmu, mux ta' liftaħ, timbrikal. Ma' għanajd lek minnek titkun. Eżat. Ġifiri jena kont nħu l-account, su marketing, għaffajtek, mux dajlek li ma' zerħunil. Man bat jemret taf kif emmek dik kienet il-triq tijaj. U taħseb illi fi xol taħna tritkun persistenti ħafna? Għara, għara. Jena l-full-time tijaj, ma nafx inti jek ux għak bis taħdem. Fi zmina meta kontajt, jinti għadak zmina kun għax ma tfajla, ma tal-lom ma t-tala illi jett naħdem fuq televizjon, per itli taf kif. Għax kienet no-no, xaħġa li tamela biss wara l-ħin ta' xol. Xi ħaġa li tmur tieħu piċċiri fil-weekend ma mhux xogħol. Trid tkun inti persistenti, meta titfittex ir-riklami, titbiħħilhom, u llum il-ġurnata grazzi tal għandna business saħħtu issa ngħid, diversi għaddim ma jaħdu magħna, imma dejjem naħseb il-persistenza li għajna dejjin anke fl-ar żminijiet bħall-COVID qed tifhem. U rajnik f'ħafna affarijiet illum il-ġurnata, però il-komedi tibqa'. Eħe, fimni, il-komedi jisul baby taħna. Eżatt. Tajjeb, pero mbagħad li sirna nagħmlu huwa illi nagħtu dik it-tinġ ta' komedi f'affarijiet li mhumiex komedi, qed ifhimni, qed ngħidlek tipa fejn naf jedni palessa qed nagħmlu programm jismu 2260 li dan jitratta fuq in-nisa. Tipo kif nippreżenta l-istil tiegħek għandna programm aħor fuq id-djar. Imma nagħmluh in a fun way. Eżatt. Jiena fi żmien kienu kienu l-fissazzjoni, naħseb anke inti, il-television huwa edukazzjoni. Illi jiena ma nqabbilx magħha. It-television mhux qed ngħidlek li ma tgħidx ma jgħidux jitalmu xi ħaġa nies, imma television huma entertainment. Mhux qed ngħidlek, ġifieri alright ħati tallem xi ħaġa imma b'mod fun. Jiena dawk it-tip ta' u jippatronizzawk. Ara, alright hi, tipo jew kellha il-programm ta' tfal biex tagħmel hekk trid tagħmel hekk. Ma taħdimx inti fil-le. Żewġ affarijiet, Daniel, l-iktar ħaġa ta' sodisfazzjon fix-xogħol tiegħek u l-iktar ħaġa li ma tistax għaliha fix-xogħol tiegħek. Mela, l-iktar ħaġa ta' sodisfazzjoni hija meta mixxej mill-kaos minn idea tikkrea xi ħaġa. Jien naf qed palessa tagħmel teleseries. Jien naf ikollok żander jikteb l-iskript u mbagħad ikollok tiġwiġija ta' xeni u trid tagħmilhom jagħmlu sens għall-atturi bil-ħinijiet tagħhom bil-postijiet illi bl-available. Dak għalija dak il-chaos illi mbagħad jiġib xi ħaġa għalija dik hija l-ikbar sodisfazzjon ta' ħaġa. U mbagħad ovvjament illi jibdew jaraw kien qed jgħidulek proset grazzi bla bla. Waħda mill-iktar affarijiet li ddejjani hija ma nafx hekk tifhimniex. Il-nies, jew forsi iktar il-Maltin, biex ifaħruk iqabluk. Eżempju, għana għedin jina u Sander. Dik dejjem. U tipo, isma nħobbok li l-ek tamma Sander vera jdejjaqni. Jow bil-maqlub. Aw, inti ma tafxej ta' tipo, faħarni jow maqdarni fuq zewsaqaj. Fuq jekin nifse. Daħal xħat tiħor fl-istoria. Isma ma toġobliex. Ma importax, ta' fjej mux kol kajjena, ma taħar televiju ma joġobliex kulħat. Forsi jgħid li kif nistan kun aħjar. Mux jow tajt li xej, ma jgħid dejjaqni, no problem, ndejjek. Ma mux jow tipo għaw kemm u għan tipo għatku sandri, minn tal-ġe. Iva, taf kif.
Isum, minna l-jom, il-lina ħanħu pieċir, għaxħat jajdu li sandali dajjaqom u li t-tifim liġad najle. Nek, t-nifme. Dik, unbataw dak l-axar telefruħ, jindrejm najda, teorija tal-axar telefruħ, għaxar telefruħ. Id-dajjin. Mdejjin? Mdejjin, no. Illi daw, mux mdejjin għax għandhom situazzjoni, mdejjin ħobbu jweġġaw in-nies. Daw huma xogħolhom huwa li jsir xi jsir tajjeb ħażin imma maqdru u mhux imqadru b'mod kostruttiv jippruvaw iweġġgħu u jkissru dak li jkun. Issa sfortunatament ma narawx l-400 u 90,000 ruħ l-oħra li jeżistu. Sfortunatament dawk l-10,000 ruħ huma l-iktar nies li jinstema' u xi kultant nisma' ħafna iktar minnhom minn l-oħrajn kollha. Eżatt, għax tagħhom tkun voċifera ħafna baħt dejta nies oħra u xi kultant il-ħażin dejjem jispikka minn tajjeb narah jiena. Jiena xi kultant għandi ħafna ħbieb. Għidrom famużi, għidrom t-rispondwomx. Le. T-rispondwomx, għax dik hija t-tibben t-tifhem il-tihom, t-tifhem il-tihom. Jina dejjem ngħid qatt m'għandek taqa' fil-livell fejn taħseb li huwa livell baxxa. Isma' mhux għat-televixin biss qed ngħid. Xi kultant tidħol f'persuna li jkun ikkummenta u mbagħad tibda tirrealizza li jmur fejn imur, jagħmel biex jagħmel, jikkomplejnja. U jiena tipgħu jien fejn kont ħanib magħha grazzi tal-Alla, imma dejjem imur ġol ristorant u jitkomplejnja fuq waiter jew fuq xef, jaf jispiċċa bla xogħol fuq parola fil-vojt tiegħek. Illi jista' jkun għandek raġun, ma hemm mod u mod taf x'qed ngħidlek xi kultant jiktbu paragraf daqshekk. Fuq berger ma kienx biex xogħol tajba taf x'qed ngħidlek sejt tatlu. Jon kellax kien hemm il-ħassa word ngħidha bla ħass, fimt? Tifhimni x'għandek. Għalhekk qed ngħidlek hawn dawn l-axar telef ruħ. Illi daw l-lena tagħhom jagħmlu l-ħsara taf kif huma rridux nħalluhom jieħdu hawn ferma żbieħ ġodha. Daniel fil-ħin ta' rilassament tiegħu u mbagħad x'ħob jagħmel? Ara jiena tant naħdmu. Stan maġita. Illi mbagħad inħobb ovvjament noħroġ mal-mara hekk mal ħbieb u hekk imma jemm jista' jkun ingawdu l-familja għandha tfal. U kost ħafna nara t-television. Vera? Ħafna, ħafna. Ej, serjeta. Dak il-relax tiegħi jiena. Noqgħod nintefa' nara xi series, xi films, taf iktar series biex inkun onest. Jiena ħankun ngħidlek il-verità, jiena fiex nimur id-dar wara x-xogħol. Laqas biex nixelu. Lo jiena t-television huwa il-vehicle tiegħi biex nirrilassa. Eżempju jiena jkolli series li nara mal-mara. Series li nara waħdi. Series li nqod nara mat-tfal. Tajlek. Wis inħobb hekk. Relax. Bil-kalendar jimela series. Moħħok. Illum ngħidra x'ħan naraw il-mara, x'ħan komplu naf kif. Daniel, fil-futur se naraw. Qed naħdmu fuq ix-xogħol il-ġdid wara 3 snin, looking forward ħafna, jismu it-tmiem, għajkun qed jitratta fuq it-tmiem tal-ħajja u x'iġri wara. Eh. Ġifieri ħadkun qed naraw il-ġenna u ħadkun qed naraw l-infern. Mbagħad l-udjenza ħad tippreferi fejn tixtieq tmur. Qed tifhem? Għandna diversi events pjanati daqsxejn kbar ukoll fi s-sajf, u mbagħad aħna kalendarju tagħna nippruvu nagħmlu repetittiv. Xirrit najlek jena, ottubru kena mil-Halloween, ċamru kena l-attività tal-miliet, un-bat issa sepposta etni provo nadu fuċ ħagġa fl-Easter u xaġa fil-Sajf. Imma nis dejjem ikunu looking forward, jgħidu għab eżempju Easter, miliet. Eħe, efem li niprofaw li kull darba natu esperienza ġdida, kull sana nitalmu mill-affarijiet li nis forsi ma jindunaw xilli xi kultant tagħmel xi ħaġa u tant tkun xi ħaġa ġdida. Eżatt. Ma tkunx taf. Issa wara li eżempju għamilt tal-miliet din is-sena, sa ngħaddiħla naf x'irid nagħmel biex in-nies jieħdu ktar pjaċir. Imma dejjem trid tipprova l-ewwel darba, tifhem? Ejwa, dik hija l-ewwel riskju kif l-ewwel trial. L-ewwel trial kulħadd ħajħad biss dawn naqra u dejjem titgħallem minnu. Daniel, isma' aħna kważi wasalna. Ħadna kos. Id-dawra dejjem l-istess tkun, eh? Ifimni. Tikkalkula. Kalkula, oh, għax ma tafx inti bil-ħin. Bil-ħin, dejjem nikkalkula u sirt naf minn fejn għandi nagħti. Issa tad-driving instructors. Daniel, grazzi ħafna tal-kont miegħi, napprezza ħafna. Meta trid terġa' ejja. Meta trid, imma nġibu kafe darba. Mid-darba li jmiss, però saħ nibda niċċarġa l-flus għal min jiġi iktar minn darba. Issek minn daw tal-mobile. Eħe, minn daw tal-app. Minn daw tal-app. Grazzi ħafna, grazzi ħafna li ħad gost. Nawguralkom kun suċċess bħal dejjem. Grazzi lilkom tal-li kontu magħna l-programm tlaqna ieħor. Nagħmel appuntament magħkom jiena d-darba li jmiss. Ciao. Ciao.